Facebook, tarawna ek f'dan il-konferenza sabiħa tal-fidi. Aħna minn hawnhekk mill-Knisja qegħdin nitbirku ħafna u ninsab żgur li intom qed titbirku magħna hemmhekk ukoll għaliex bil-fidi għandna kollox u bla fidi m'għandna xejn. Il-kelma Alla tgħidilna li l-fidi u l-imħabba jimxu flimkien u mingħajr imħabba m'għandna xejn veru. Hekk nieħu l-opportunità biex nintroduċi it-tielet kelliem illi għandna magħna llejla hija Ruben illi ninsab żgur li sejtina kelma meraviljuża, kelma mis-sema, kelma li ġejja direttament lill-Ispirtu Santu, għalhekk nitlob issa stess illi daw kollha li qegħdin jisimgħuna u anke jarawna widnejhom ikunu miftuħa spiritwalment biex jisimgħu mhux biss il-kelma imma dak li l-mulej qed jgħid tru il-qaddej tal-mulej, tru l-messaġġier tal-mulej. Il-widna spiritwali tiġi miftuħa issa stess f'isem Ġesu Kristu ħalli vera nitbirku u nkomplu niġu mitmuha. Grazzi Ruben u nħalli fidejk naf żgur il-mulej ħajtkellem minn fomok bħas-soltu. God bless you. Grazzi u gloria lil. Amen, amen, amen. Halleluja. Kemm nieħu pjaċir, qed ngħid bejni u bejn ruħi in-nies jibqgħu jisimgħu priedka wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra. Grazzi l-mulej għax hawn minnu għandu l-ġuħ għall-mulej. Għax mhux għalkemm tgħid dan il-ħin in-nies tibqgħu. Il-vera irid ikollok il-ġuħ għall-mulej. Għaliex aħna fl-aħħar mill-aħħar kif qal ħija qabli aħna nitalmu minn xulxin. Aħna rridu nieħdu minn xulxin. Sawaw, forsi xi drabi dak ikun l-iżbal tagħna li nagħmlu illi nieħdu wisq il-xulxin for granted. Għaliex dak naraħ kuljum, għaliex dak mhux l-ewwel darba smajtu. Infatti meta jiġu l-barranin tgħix kemm tirċievi minn għandhom. Mhux għax ħutek għandhom xi ħaġa differenti, ma jista' jkun għax tarhom ġodda. Imma grazzi mulej, grazzi lil mulej għalikom eżis li għadkom hawnhekk għaċċana biex tisimgħu il-kelma. Għalhekk mulej nitolbok issa stessa biex titkellem minn fommi mulej. Dan il-messaġġ irridu biex jitbirku daw in-nies biex nitbirek jien u nimbena jien mulej. U jinbnew huma mulej. Għaliex wara kollox aħna bżonn wieħed għandna lilek. U m'hemmx iktar. Minti tinqeda tru s-servjenti tiegħek mulej. Għalhekk nagħtu glorja u tifħil lilek missier lilek Ġesu lilek Spiritu Santu mulej wieħed għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel nett nixtieq li nirringrazzja lil Pastor Gordon u l-Pastor Mariella illi tawna din l-opportunità sabiħa illi naqsmu il-kelma tal-mulej fil-Knisja. Grazzi l-mulej u glorja l-mulej u grazzi lilkom minn qalbi ta' din l-opportunità sabiħa illi tajtunna. Ta' dan il-bib li intom ftaħtulna. Grazzi mulej. Jena meta tasal din il-konferenza, dan il-vers qatt ma nista' ninsieħ, anzi dejjem niftakru. Tafu x'inhu? Ejja, fejn għandu x'jaqsam il-fidi tafu x'inhu? Lut kapitlu 11 vers 6. Li minar il-fidi ma tistax toġob il-mulej. Din kull meta jkun hawn il-konferenza dejjem bum, bum, U jekk taqlebha bil-kontra bil-fidi biss toġob lill-mulej. Minar il-fidi aħna ma nistawx noġbuh il-mulej, konna sempliċiment reliġjon. That's it. Setta regoli, nsegwuh, però lill-Alla ma nafuħx. Ma grazzi mulej għaliex permezz ta' dan id-diskors aħna nissaħħu. U bekk nafdaw aktar lill-Alla fil-ħajja tagħna x'wara kollox dik hija l-fidi. Li nafdaw il-mulej li tpoġġi il-fiduċja tiegħek f'Alla għax hu jżomm kelmtu u jwettaq il-wedjiet tiegħu. U aħna dik li jrid ikollna.
Eżis. Il-tema ta' dan il-messaġġ hija imma kif se nkabru il-fidi tagħna? Kif? Għalli żgur li kollha kemm aħna nixtiequ nkabru l-fidi, għax kieku le maħniex qegħdin hawn żgur illum. Kollha nixtiequ li l-fidi tagħna tikber u tikber u tikber u tikber illi biha kif jgħid Ġesu inċaqalqu l-muntanji. U forsi ħanafas illum fejn tidħol il-fidi u fejn tidħol il-kelma talla. Il-fidi u il-kelma. Il-kelma talla li permezz tagħha aħna insaħħu u nibnu il-fidi tagħna. Amen? Amen. Imma id-dinja li qegħdin ngħixu fiha llum jekk inħarsu madwarna u naraw x'qiegħed jiġri madwarna, insibu illi hemm ġlieda kontinwa biex tkissrilna il-fidi tagħna. Jekk inħarsu madwarna u naraw pandemiji, għadna kemm ħriġna minn waħda mhux mill-marda, ma mill-pandemija ħriġna tal-COVID. Kemm mietu nies bil-COVID. Dik taħseb illi tgħinek fil-fidi? Jekk ħatimxi bin-natural ħatkissillek il-fidi. Meta tħares lejn il-katastrofis, għadu kemm sar wieħed fil-Libja, ftit il-bot minna ta' satej kollox bl-ajruplan. Kemm mietu nies? Kemm inġarru nies? U x'ngħidu għall-konflitti li hawn fid-dinja? Il-gwerer li hawn. Din mhux ġlieda kontinwament kontra l-fidi tagħna. Mhux kontra twemmin, biex ma nħaltuhomx. Għaliex it-twemmin u l-fidi għalkemm jaqdu flimkien imma huma żewġ affarijiet differenti. Okay? Hija ġlieda kontinwament kontra l-fidi tagħna. Infatti, minn isser żball Pawlo l-Apostlu jgħidilna, jekk minn isser żball Pawlo kien, illi tqabdu l-uniku waħda biss jgħidlek tqabdu it-taqbida tal-fidi. Għax biss se tkun faċli. Tħares lej il-mart li hawn fid-dinja u jista' jkun anka Alla ħares qatt torqod lil xi ħadd minna u ma tarax fejqan immedjatament taħseb li ħad ikber il-fidi jekk vera ma tkunx mitfun fil-kelma talla. Le. Jekk tħares lejn l-abbużi li hawn fid-dinja. Jekk tħares kif kollox dak li hu tajjeb qed jgħidulu ħażin u l-ħażin qed jgħidulu tajjeb. Tmur tiftaħ it-television u tisma' l-news, jiena qasadni naraħ television, li fnidħol naqa' YouTube. Bad news, bad news. Xi darba tisma' xi good news fil-aħbarijiet? Qatt. Incredibly. Id-dinja kif inhi ġlieda kontinwa biex tkisser il-fidi ta' dak li jafda lill-Alla. U dan huwa kollu xogħol id-demonju. M'għandniex ngħidu x'id-demonju dak l-iskop tiegħu illi lilna biċ-ċirkostanzi illi ngħaddu minnhom fiċ-ċirkostanzi ibsin li d-dinja tgħaddi minnhom lilek jipprova jkissillek il-fidi tiegħek fil-mulej. U tgħidx li mhux ħajamel lejek. Tgħidx. Għax tkun żbaljat kompletament. Il-films, ħares fuq television ma rara film, laqas tista'. Jekk inti Kristjan veru ma tarax film. Tibdieħ u qas tkomplih. Min jaf kemm il-film nibda jena, illum m'għadniex infittex films. Però min jaf kemm kont nipprova ngħidilha l-mara, naraw film. Le, barra, itfi. Ma tistax. Kontinwament seks, drogi, ġlied, qtil, adulterju. Kontinwament.
Mela l-bniedem Alla jista' joxa bil-pjaċir f'dawn l-affarijiet. Ma jistax. Tara drama? L-istess. Jekk ma jidħolx l-adulterju. Jekk ma jidħolx il-gideb, tradimenti. Dawn ma kollha affarijiet eżis. Illi jekk aħna niffukaw fuqhom, inkunu aħna stess illi qed inkissru il-fidi tagħna. Aħna stess. Irridu nimmeditaw fuq il-kelma ta' Alla. Id-dinja ma timmeditax fuq il-kelma ta' Alla. Id-dinja timmedita fuq dak li qed tara bajnejha, dak li qed tmiss bidejha. Id-dinja fuq hekk timmedita. Il-Kristjan għalhekk Ġesu jgħidilna wkoll f'Mattew illi ffukaw fuq il-ħwejjeġ li huma tas-sema, mhux dawk tal-art. Imma dawk illi huma tas-sema, mhux fil-Facebook. Għax il-Facebook illum vera sar għodda qawwija f'idej Satana, by the way. Alright? U xi drabi aħna stess inkunu kif taqbad tgħidha li qed niġu mqarqa b'dak li huwa qiegħed jagħmel bil-Facebook. U tibżax iċċekkja jien naf x'qed tgħidik spiritwalment, x'qed jgħidak, x'qed jgħidak. Iqarraq. Tajjeb alright li narawhom dawn l-affarijiet mhux qed ngħid li huma ħażin jien, imma l-Facebook bħal m'hemm it-tajjeb hemm il-ħażin, bħal m'hemm il-ħażin hemm it-tajjeb, u meta inti taqbad miegħu jaf laqqas neħieħ minn qudiem wiċċek. Tqum fil-għodu l-ewwel ma taqbad lilu jekk ma toqgħodx attent. Lilu jdejk fuq u tmur, ħatara rċevejt xi messaġġ, ħatara jekk ikkommentawlekx. Għax hemm il-ġibda tal-bniedem. Dik il-ġibda tal-bniedem. Nej Korintin kapitlu 5 vers 7 jgħidilna aħna min aħna. Aħna li aħna wilda mill-ġdid. Aħna nejxu bil-fidi mhux bil-viżjoni. Ġifieri aħna nejxu b'dak li għadna ma rajniex. Jista' jkun ma missejniex, mhux qed ngħid għall-mulej issa. Imma d-dinja mhux hekk tgħix, id-dinja tgħix bil-kontra. Jumejn ilu irċevejt messaġġ u qalli ġejt mistieden biex tmur fuq programm partikolari għax ma rridx insemmi ismu għax bl-ebda mod ma rrid nagħmillu riklam dan il-programm għaliex jekk tara id-diskursati li kellu kontinwament nies li jippruvaw ikissru l-kelma tal-Alla. Alright, jippruvaw iġibu l-Alla fix-xejn minn għalihom. Ma rridx insemmi ismu, assolutament. Għalli biex ħajkun hemm ċertu wieħed ma rridx insemmi ismu laqqas illi huwa xettiku immens tal-kelma tal-Alla. Alright. Għalli ħadd ma jrid dan il-bniedem imur jiddibatti miegħu għalli naħseb li għandu raġun. Mela b'dak li jgħid ħasibni ġi twilet il-bieraħ dan. Ħasibni li b'daqshekk ngħidlu ġejjin mela. Sewwa. Imma qas biss irrispondejtu, to be honest. Ftaħtu laqqas biss irrispondejtu. Għaliex xammejt il-qerq tal-għadu. X'immur nagħmel? Għal xiex ħammur niddibatti ma' nies ifhmu għadi illi qegħdin jitkellmu fuq dak li jaraw ifhmuha. Fuq dak illi jisimgħu, qegħdin jitkellmu fuq l-opinjoni tagħhom, qegħdin jitkellmu fuq dak li jmissu, u mbagħad ħammur jiena fuq il-programm u ħanitkellem fuq dak li ma narax, dak li ma nismax, u dak li għadni ma mizbidejja għax qed inħares lejh bil-fidi. Taħsbu intom li ħanirbaħ l-argument qudiem in-nies tad-dinja. Ħajadduni passatu. Għaliex? Għax lilu ħajatu raġun għax hu qed jitkellem fuq dak li d-dinja tara.
Imma l-bniedem talla ma jitkellimx fuq dak li jara. Ma jitkellimx fuq dak li diġà sema, fuq dak li diġà miss. Imma qiegħed jitkellem għax jemmen bil-fidi f'min emmen. Allura ma jagħmlux sens daw l-argumenti l-aħwa. Jiena ara kif imexxik il-mulej, però jekk xi ħadd jistiednek u jkun hemm xi ħadd li ħajiddibattik, ma għandikx parir li tmur. Ara li kieku jistidnek waħdek u joqgħod jistaqsik. Ekk okej. Imma li ħajkun hemm xi ħadd li ħajridikolak, ħajwaqqek għaċċajt. Bil-fors ħajwaqqek għaċċajt. Għax għad-dinja inta tgħid l-ereżijiet. Qed tgħid l-ereżijiet. U tispiċċa toħroġ minn hemm flok imbierek imtaqqal. Sawa, u daw ikunu jaf probabbli il-Bibbja mill-lat teoloġiku. Jista' jkun ikun jaf aktar minnek. Fimt? U jaqbdek fuq xi ħaġa, u mbagħad joqgħod iġiblek lilha biss riklam sakemm joħroġ il-filmat. Moħħkom hemm. In-nies l-aħwa ma nirbħuhomx bid-dibattiti. In-nies ma tirbaħhomx bid-dibattiti, in-nies tirbaħhom bil-fidi tiegħek. Għax il-fidi tipproduċi l-imħabba. Għaliex il-fidi tħeġġek biex tevanġelizza. Għaliex il-fidi twaslek biex tgħid it-testimonjanza tiegħek. Għax il-fidi tgħinek biex tibdel il-karattru tiegħek. Bil-fidi tħobb, bil-fidi tħenn, bil-fidi taħfer. U bil-fidi tkun ta' eżempju. U dak li jiressaq bniedem lejn Alla, mhux dibattitu xabajjat u storbju biex nimlew il-programm. Wieħed Korintin kapitlu 2 vers 14 jgħidilna il-bniedem naturali u di ta' fuqha ma jilqax il-ħwejjeġ tal-ispirtu. Naturali, ġifieri il-bniedem li għadu mhuwiex imwieled mill-ġdid. Imwieled mill-ġdid għalikom forsi li ma tafux, ġifieri li inti taċċetta l-Ġesu Kristu f'ħajtek, tindem minn nobietek u tibda timxi warajh. Okay? U titgħammed. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-ispirtu ta' Alla. Għalih huma kollha mhux nofshom bluha. Bluha. Hekk jaraw kien nies iblaħ. Njaf kemm jgħidu ili jiena, la iskelli niktiba fuq ktieb għax naħseb ktibuh xonda dan. Għaztuħat il-kelma, baħna niblaħ, etc. It's okay. Gloria l-mulej għalejk imma iblaħ mulej, mux għad-dinja. Grazzi mulej. Għalihu ma kolla bluha, ma jistax jifimhom. Mux ma jriċ ta'. Ma jistax. Ma jistax. Anka jekk huwa bravissimu u minu. Kif tista' tmur tiddibatti ma' xaħat tista' da memżon fuq program? Jista' jkun xaħat mill-familja tiegħek ta'. Kif tista' tiddibatti ma' xaħat jekk da ma jistax jifhem dak illi inti qiegħed tgħidlu? Alla tgħidlek ta', Alla tgħidlek dak ma jistax jifhmek ta' hi. Inti qed titkellem waħdek mal-ħajt. Qed tinħanaq għal xejn, qed titbaqbaq għal xejn. Inti kull ma trid wassallu lili. Kull ma trid inti tiħil Ġesu. Jiena meta ersaqt lejn Ġesu, ma ersaqtx għax kont nifhem l-affarijiet spiritwali. U laqqas meta ċċettajt il-Ġesu ma kont nifhemhom. Iż-żmien l-Ispirtu Santu jiddixxiplinani, jallimni, dejjem jorini.
Meta titwilet mill-ġdid, xorta ma tkunx dak il-bniedem spirituali, tkun ferħan, aċċettajt il-Ġesu, huwa proċess. Illi mbagħad inti tibda ssir bniedem spirituali. Allura kif xi drabi jiena nippretendi illi dak il-bniedem għandu jifhimni? Dawk ħajadduni biżmien, jumbrawni, jaqtawni minn magħhom, itsaw kemm mhux għal dawlar, illi flok inti tressaq bniedem li Alla tispiċċa. Issa minix qiegħed nitkellem ħaniftehmu. Minix qiegħed nitkellem li inti qiegħed ix-xandar ħanitkellem għalija jiena oħos li dak huwa l-Ministeru tiegħi illi qed nitkellem hemm barra u nxandar nwissi u nwiddeb u nċanfar dik il-kelma tgħidha. Għaliex? Għaliex dan mhuwiex pajjiż Buddist. Dan mhuwiex pajjiż illi huwa Musulman. Dan huwa pajjiż li suppost qed jolli l-Ġesu Kristu. U dawk in-nies huma ipokriti, sfortunatament, hemm minnhom ma jafux, għax ma jafux iktar minn hekk, għax forsi ma talmux, forsi ma fiċċewx. Imma mbagħad hemm dawk in-nies li jikkotawlek l-Iskrittura huma ipokriti għaliex jgħixu bil-kontra tal-Iskrittura. Allura nies bħal dawn ma tistax toqgħod tgħidlu l-bambin iħobbok. Ħanuża l-kelma bambin għax huma jużawha. Imma titċanfar, titwissi u titwiddeb. Għax dik hija l-imħabba. L-imħabba meta ngħidlek il-verità. L-imħabba mhijiex meta noqgħod inkun ħelu miegħek u sweet. L-imħabba meta ngħidlek il-verità ngħajjad inwerzaq ngħidha kif ngħidha, dik hija l-imħabba. Għax qed ngħidlek il-verità. Il-verità. Sewwa, jiena kieku jkun ateist, ħadoqgħod tgħidlu inti ipokritu? Ma tistax. Jekk ma jemminx, qed tuża l-mibeda f'dak il-każ. Imma jekk dedem jgħid li nemmen u nimxi bil-kontra, hekk storja oħra. Dik hija storja differenti. Il-fidi tipproduċi il-paċenzja. L-iktar waħda mill-iktar kwalitajiet illi il-Kristjan għandu bżonn. Il-paċenzja. Għax il-paċenzja tagħna tiġi tested kontinuament. Ma jistax jifhimhom għaliex ħadd għax biss ta' ġajt mort fiha. Mhux ma nħawatkomx. Mela, għaliex ma jistax jifhimhom għaliex ħadd ma jista' jarbilhom jekk mhux bl-Ispirtu talla. L-Ispirtu Santu ħajwaslek biex tibda tifhimhom, mela jekk daw in-nies qatt m'għandhomx l-Ispirtu talla kull m'għandhom knowledge. Biss. Il-fidi ħanamlu ċara, it-twemmin u l-fidi huma żewġ affarijiet differenti għalkemm fl-aħħar mill-aħħar jaslu għal ħaġa waħda, okay? Għaliex jiena għax nemmen issa ħajkolli il-fidi. Li inti temmen ifisser jiena ukoll, pereżempju, fejn naf jiena, nagħtu mod il-Marjella ma nafix, imma nemmen illi jadaw. Imma fiduċja fiha m'għandix għax li qatt ma rajtha jien. Imma nemmen fl-eżistenza tagħha. Dak huwa twemmin, kif ħafna jgħidu jiena nemmen b'Alla. Imma għandek fidi f'Alla. Ara jekk jiena nafa. Għandi l-fiduċja fiha. Dik hija l-fidi. Il-fiduċja li nafda. Ma żewġ affarijiet differenti xi drabi jista' jkun wieħed iħallathom. Nemmen f'Alla fl-eżistenza imma li inti jkollok il-fidi hija li tafda. Tafda lil dak li temmen fih. Int konfidenti. Inti deċiż f'dak li għammint, f'dak li huwa qal. Inti ċert, m'għandekx dubju. Dik hija l-fidi, ċert. Inti ċert li dak li qal huwa veru. Li dak li qal bil-ġrieħi tiegħu u intom infejqa jien għandi l-fidi li l-ewwa qala jiena nemnu. Jiena nemmen u għandi l-fidi meta qal
u wasar saħta biex jina nkun imbierek. Nemmen u għandi l-fidi fija. Illi Ġesu jgħid illi jekk għandkom fidi mqardaq żerrija tal-mustarda, tikmandaw il-montanja u tinxteħet il-baħar. Taraw, għetnejt għandi l-fidi tijaj, mux għax għetnejt għandi fidi żerrija tal-mustarda, da. Dak Alla bis jaf xandi. Sawa għaz jizdess ma naf. Malla jaf xandi. Nejt il-fidi għax għet nitkelmu fuq it-twemmin u l-fidi. Ma niftimx għasi. Mela. Dik hija id-differenza. Mela. Konvint, ċert, fiduċjuż, determinat, rida, u fiex jiena ċert fil-kelma tal-Alla. F'dak illi qal Alla. Once li qalu, ma narax, anke jekk ma narax, la qalu. Kelma tal-Alla tgħid ukoll li huwa mhux bniedem biex jerġa' jibdielu. Once li huwa wedek xi ħaġa, mhux ħerġa' jibdielu, anke jekk titilqu inti. U din naf biha. Li kien hemm nies li kienu fil-mulej. Weħdhom xi ħaġa, telqu l-mulej u dik il-ħaġa ħadu ġorta. Incredible. Kemm Alla jżomm kelmtu. Itik don, once li tajulek, tibqa' topera bih anke jekk tlaqt il-mulej. Għax once li jtik xi ħaġa u ma jerġax joħodha lura. Once li tajilek dik hija tiegħek. Aħna nerġgħu neħdu għal xi drabi. L-ewwel ngħidlek, brother, kemm inħobbok u nan hekk kif ma toġobnix naqsa min-naħa l-oħra. Il-mulej once li qalenna inħobbok baqa' jħobbok. Ma jfissirx li qed japprova kollox, dak li inti qed tagħmel imma jħobbok baqa'. Il-kelma ta' Alla hija spirtu, isimgħuha. Il-kelma ta' Alla il-Bibja li hija tant sabiħa. U għed ngħid sabiħa mhux għax qed nippriedka għax hija sabiħa. Il-kelma tal-Alla li hija spirtu għandha l-abilità li tikkrea f'qalbek qawwa sopra naturali li jisimha fidi. Il-kelma tal-mulej, meta inti taqra l-kelma b'intenzjoni tajba, istess tikkrea f'qalbna qawwa sopranaturali, mhix qawwa ta' bniedem. Li dik il-qawwa jisimha il-fidi. Tikkrea il-fidi. Il-fidi ġib f'qalbna. Importanti, għalhekk importanti li nibnu l-fidi, u ħanajdilkom kemm hija importanti li nibnuha fuq din il-fidi. Once li inti għandek il-fidi, int minn int għaddej minn xiex inti għaddej. Għandek il-paċi. Il-fidi tiżviluppa awtomatikament il-paċi miegħek innifsek, il-paċi mal-Alla. U l-paċi ma' ħadd ieħor sakemm ġej minnek. Mingħajr fidi ma jistax ikollok paċi. La malla u laqqas maħutek. U jekk m'għandekx maħutek, m'għandekx malla. 100%. Mhux dejjem naqblu, ma jfissirx illi għandna nitilfu dik il-paċi mal-aħwa. As soon as possible, irridu nirranġaw is-sitwazzjoni. It-tranquillità. Il-fidi tikkrea fina tranquillità. Li tkun tranquill, mhux nervuż, mhux ansjuż, mhux beżan. Meta inti jkollok il-fidi li ġiba mill-kelma tal-Alla, inti tkun fil-paċi, tkun tranquill, moħħok mistrieħ u jkollok il-ferħ sopranaturali f'qalbek, anke jekk il-maltemp li għaddej minnu, qed tara d-dajs qed teraq. Għaliex? Għax taf li Alla kemm sabiħa di. Grazzi mulej ta' din il-kelma. U taħuti wkoll, grazzi mulej.
kemm kienu sbieħ. Ma lħaqtekx mill-bidu ftit li lħaqtek. Gloria l-Mulej u anka l-Xeverell. Halleluja. Grazzi Mulej. Għax issa taf, għalfej ġej il-ferħ, għalfej ġej għal-paċi, għalfej ġej nisserħan il-moħ, għalix, please, issa taf li inti li Alla qiegħed fil-kontroll tas-sitwazzjoni tiegħek. Xi drabi li żball li nagħmlu huwa li niffukaw fuq il-maltempata. Mela bniedem għaddej minn maltempata. Bniedem li għandu kanser. Bniedem li l-familja qiegħda titkisser. Bniedem li għandu l-bud vojt. Bniedem li l-biznis tiegħu magħlu lura. Kristjani issa din qiegħed nitkellem. Niffokaw aktar fuq il-maltempata u naħsbu aktar fuqha milli nifqu naħsbu fuq il-maltemp u niftakru God is in control. Għaliex? Għax nafdaħ. Once li jina nafda l-Alla, naf li Alla qiegħed fil-kontroll ta' ċirkostanza meta l-bud vojt, meta l-marta tiħabbatlek il-bib, meta l-familja ħatikrolla. God is in control. Jekk inti temmen din, mhux qed ngħid li ħażin li inti tgħidlu Mulej, please fejjaqni jew ara Mulej il-bud battal. Mhux ħażin. Ma mhux fuq dik l-istress li rridu nagħmlu. In the name of Jesus, I declare and declare. In the name of Jesus, il-bud jintela issa, nibda nara l-flus, dak imħallas, l-oħor mhux imħallas. Le, ftakar. Alla qiegħed fil-kontroll ta' dik is-sitwazzjoni u laqu qiegħed fil-kontroll, int ħatara r-rebħa. Issa mhix qed ngħid li tolbu xek, tal-Mulej tifhimmunix ħażin, please. Ħanispjega sewwa lili nnifsi. Tajjeb li niddikjaraw il-kelma, tajjeb li nitolbu f'isem Ġesu Kristu, però mhux dak il-fokus biss irid ikun, l-ikbar fokus irid ikun that God is in control in your situation. Nixtieq nagħti inċib eżempju fuq għadin, ħanċib eżempju fuq għadin. Mela, kemm hemm differenza meta tiftakar li Alla qiegħed fil-kontroll tas-sitwazzjoni tiegħek. Hemm tarbija fil-prem qiegħda tikbi u toqxa għal ħalib. Omma għax qiegħda fil-kontroll tagħha qed tipprepara l-botil. It-tifla l-biki tagħha huwa jew it-tifel irrid nixrob. Omma qed tipprepara l-botil. Dik it-tifla x'ma tafx li omma qiegħda fil-kontroll u qed tipprepara l-botil, tikbi kienet u tikbi baqgħet. Xi drabi l-Mulej hekk nagħmlu aħna. Waqt li waqt jippreparanna dak li għandna bżonn, aħna għadna qalbna maqtuwa, għadna qegħdin nikbu, għadna qegħdin nwersqu, fejn inti Alla, insejtni x'għamilt ħażin, nipprova naħseb x'għamilt ħażin biex nirranġa l-affarijiet mal-Mulej u l-Mulej qed jippreparalek il-botil. Kull ma trid li tkun aware li Alla qiegħed ħanerġa' ngħidha fil-kontroll, Alla jaf kollox fuqek. Pero għanajdilkom waħd issa. Grazzi Mulej. Jekk it-tarbija wara il-elestit il-botil baqgħet tikbi, isimgħuha sewwa din, please. Għaliex tgħinek żgur. Jekk it-tarbija waqt li qed tipprepara l-botil baqgħet tibki, meta inti tajt tal-botil, il-botil ma rċivitux u besqitulek. Għax ma tistax tikbi u tixrob fl-istess ħin. Ma tistax tikbi u tixrob il-botil fl-istess ħin. Jekk il-botil lest u qabditu la maħalqa, it-tarbija tittieqaf tikbi. Xi drabi nibqgħu nikbu u bil-gażaża maħalqna. U nirreġettaw dak li l-Mulej kun qed ilesti għalina għax dik tfisser nuqqas ta' fidi. U l-kelma talla tgħidilna li mingħajr il-fidi ma tistax toġob il-Mulej u tistennix li ħataqla xi ħaġa.
Żomm frasek. Żomm frasek. Luqa kapitlu 12 vers 7. U intom saxxar ta' raskom kollu madut. Kemm hawn hairdressers u għamlu eżamijiet u ġabu ċertifikati. Xi ħadd jista' jgħidlek kemm għandek xar ġo rasek. Ħadd minna. Alla jafa one by one, jekk ma semmihom xi ħaġa wkoll. Iċċajta mulej. Saxxar ta' rasek huwa madut ta'. Saxxar ta' rasek mhix ċajta ta'. Alla jaf kemm il-xar għandi f'rasi jien. Aħseb wara kemm jaf is-sitwazzjoni li inti tinsab fiha mela. Aħseb wara mela. Aw ħafna li ma tantx għandu kedda biex joddomlhom. Ma semmejx nies jien. Grazzi mulej. Mattew kapitlu 10 vers 29. Żewġ safar tal-bejt. Mhux bħabba jinbijaw. Madankollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' mal-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Qas wieħed. Kalla ma jippermettix li jaqa', ma jaqax. Dak li aħna ngħaddu minnu ħafna drabi nkunu qed niġu tested. Okay? Nkunu qed niġu tested. Wara kważi 10 snin fil-mulej, kelli revelazzjoni, forsi xi wħud minnkom diġà qbattuha, ilkom żmien li qbattuha, ma mhux kulħadd ikollu l-istess revelazzjonijiet. Kelli revelazzjoni fejn qiegħed naqra għax dal-aħħar ħassejt mill-mulej biex nerġa' nibda naqra. Matthew, Mark, Luqa u Ġwanni u nibqa' sejjer bl-itri kollha. Għaliex xi drabi titterġa' tqanqal mill-bidu dak li aħna issa narawh sempliċi biex ngħidlek. U wasalt Luqa kapitlu 4. U qed naqra fej l-Ispirtu Santu wara li Ġesu tela mill-ilma baqa' sejjer lejn il-Ġordan. U mbagħad l-Ispirtu Santu ħal il-Ġesu fid-deżert biex jiġi imġarrab. Imma Alla jġarrab il xi ħadd. Ġagbu jgħidilna, ara ma tgħidux li Alla jġarrabkom. Għax Alla ma jġarrab il-ħadd, Alla ma jġarrabx għall-ħażin. Fil-verità, waqaft fuqha u bdejt naħseb, imma l-Ispirtu Santu kull ma għamel ħadu hemm, mhux hu ġarbu. Kien l-akkużatur Satana illi ġarbu lil Ġesu. Imma kif l-Ispirtu Santu ħadu hemm? Għaliex jekk inti ma tiġix imġarrab, kif ħatitla f'dak il-livell biex Alla jkun jista' jużak? Kif? Il-ministeru li kellu Ġesu ma kienx ċajta. Għamel 40 jum sawm u l-Ispirtu Santu ħadu qabel ma jibda l-ministeru tiegħu li kieku Ġesu falla dak il-ministeru ma kienx jibdih. Ħafna drabi aħna niġu eħem ġarbin, xi drabi mill-familja, xi drabi mill-aħwa, xi drabi niġu mtarbin b'tentazzjonijiet forsi fejn hemm ċertu djufija fil-ġisem tagħna. U nħossu l-pis tagħha u nibdew nitolbu biex titlaq, u forsi ma nirrealizzawx li l-Ispirtu Santu qiegħed jippermetti għax irid itellek livell ieħor il fuq jekk inti tgħaddi minnha. F'kollox. Mela anke meta niġu persegwitati, l-Ispirtu Santu qiegħed jippermettija li jiena niġi persegwitat, inkella jiena kif ħanitla livell ieħor u minħabba li ħanitla livell ieħor il-persekuzzjoni ħatiħrax u jiena ħankun niflaħ għaliha. Jekk laqas flaħ tal-ewwel tarġa ħatiflaħ ar-raba' tarġa, ibqa' repeater. U qed ikbi. Insejtni mulej. Għal xi qed ngħaddi minn dan, xi qed nagħmel ħażin. Mhux
mhix qed tagħmel ħażin. Ġesu għamel xi ħaġa ħażina meta mar fid-deżert. Xejn. Test wara l-ieħor. Tibżawx ta' jiena meta bdejt naqra din qed l-mulej, fakkarni naqra. Nsejt kif kien inklim eżatt. Li ma test għaddejt jien. Però tatni revelazzjoni li xejkjatni, trid tmur hemm fuq fejn inti qed titlobni li trid tkun? Trid tkun hemm. Mela għaddem it-testi li ħajġu għal għandek. Għaliex dak huwa jien li ħarresqek lihom. Biex lilek insaħħek, biex lilek nibnik, ħalli nkun nista' nużak f'dak il-livell illi nista' d-dinja ħajibdew jarawk. Xi ħadd li jibżgħu minnek kif jersqu lejk. Aħna naraw ċertu predikaturi u ċertu nies jużhom qawwa kbira Alla, qawwa tremenda u ngħid kemm nixtieqiet hemmhekk, imma x'għandu differenti dal-bniedem? X'għandu differenti forsi minn nissawwa mal-mulej jien biex ma tagħniex l-istess? Le. Pass the test. Għaddi t-test tiegħek. Wieħed wara l-ieħor. Mbagħad ħalli l-mulej jagħtik dak li huwa ħaseb li jrid jagħtik. Kien tgħaddej minn xi test bħalissa. Jekk filli kien kollox wartu żgħar fil-ħajja. Kont qed tuħu pjaċir tfaħħar il-mulej u tkanta u f'daqqa waħda nqara l-maltemp. Moħħok hemm, please. Moħħok hemm. Dan huwa test. Għax il-mulej ma jridx iħallini iktar u jrid itellani hemm fuq. Dak li għadda minnu Ġesu t-test kien qawwi għalkemm naraw f'erba' kelmiet, però ħanejdilkom ma kien easy xejn, però naraw x'qawwa ħarġet minn Ġesu Kristu, kemm Alla użah il-Ġesu Kristu u ġabinna s-salvazzjoni għax irnexxielu jgħaddi t-testijiet kollha u kif irrispondih lil Satana? Hemm miktub. Il-fidi tiġi bil-kelma tal-Alla. Il-fidi trid tkun meta aħna qegħdin nitolbu u meta aħna qegħdin niddikjaraw, issa ma jfissirx li hemm il-maldemp u ma ngħidlux mulej ejni noħroġ minnu. Biex noqogħdu attenti, kulħadd ħajgħidlu ejni noħroġ minnu l-maldemp, imma noħroġ minnu rebbieħ. Issa meta aħna nitolbu, il-fidi tagħna trid tkun mhux fuq dak li ngħid jien, għaliex xi drabi dan l-iżbal li nagħmlu. Imma f'dak li qal u għamel Ġesu Kristu il-kelma, il-fidi tkun fuq il-kelma, il-fidi tkun fil-kelma. Meta jiena ngħid jien naf għall-eżempju għandi bżonn karozza mulej, jiena niddikjara li rrid il-karozza, il-forte, il-fidi tiegħi ma tix tkun f'dak li qed ngħid jien. Hemm f'dak li tgħid, hemm f'dak li tgħid. Le, nemmen f'Ġesu Kristu li min għandu jien nista' nirċievi l-barka. Kull ma rrid nirrilisja il-kliem għax huwa sinjal ta' twemmin u fidi, imma l-fidi tkun f'Ġesu, għaliex f'Ġesu hemm il-barkiet, f'Ġesu jekk titbreakthrough sibu f'Ġesu, jekk għandek bżonn fejqan issibu f'Ġesu, jekk trid li jkollok familja ssiba f'Ġesu, kollox issibu f'Ġesu, jekk trid il-paċi issibu f'Ġesu, jekk trid il-ferħ issibu f'Ġesu. Mela meta nitlob jien, il-fokus tiegħi jrid ikun fuq Ġesu. Mhux fuq dak li qed ngħid jien, għax xi drabi naħsbu li jekk ma narawx ir-riżultat mill-ewwel xaħtet jinħeles eżempju mix-xitan ġieli għamil tajjeb. Tibda tajjat iżjed. F'isem Ġesu Kristu! Taħseb li ħadd beżżaw il-Satana? Kun naf ix-xitan ma jibżgħu minn ħadd ħlief minn Ġesu Kristu. Għax huwa saħaqlu rasu taħt saqaj. Mhux kemm għandna qawwa aħna iktar ngħajjad biex nippressjona. Taf x'jagħmel ix-xitan? L-ewwel jiġba jitħaq. Imbagħad tant iddejqu tiritaħ illi joqgħod kwiet biex inti taħseb li telaq. Mbagħad jerġa' jiġi l-għada dak il-bniedem tunnella ta' demoni. Għaliex? Għaliex xitan jaf li inti l-fokus tiegħek fuq hekk innifsek qed tagħmlu, kemm qed tajjad, kemm qed tgħidha qawwija mhux f'Ġesu Kristu li hu kapaċi jkeċċini li l-bqija ħadd. Il-fokus tagħna huwa Ġesu, taf x'inhu Ġesu? Minnu Ġesu? Amen. Il-kelma.
il-fidi trid tkun, mela di diġà għedtilkom. Il-fidi tiġi awtomatikament il-moment li nixxenqu biex insiru nafu lill-Alla fil-kelma. Hemmhekk il-fidi tiġi spontanjament, immedjatament. Okay? U ħafna drabi aħna lek nitolbu ma naqalawx ta'. Tafu għaxiex? Għax m'għandniex fidi, ma tafu għaxiex m'għandniex fidi? Ħankunu onesti. Di. Kemm hawn minna minn 24 hours namlu nofsija straight naqrawa u nimmeditaw fiha. Kemm hawn minna? Grazzi mulejja wieħed. Din hija l-kelma tal-mulej. Inserħu rasna xi drabi l-kelma da fija. Kollu jien niddikjara l-kelma le qod attent. Jien qed ngħidlek, ili naqra l-Bibja 10 snin kważi. Erġajt jien nibda mill-bidu u kieku tafu kemm revelazzjonijiet u kemm kliem imma daqat ma qrajtu jien. Daqat ma rajtu fil-Bibja jien. Di minn fejn ġiet il-kelma. U r-revelazzjonijiet, il-kelma kontinwament bħalma nieklu kuljum għandha tkun l-ikel spiritwalità kuljum. Il-kelma hija importanti eżis. Għaliex meta inti qed taqra l-kelma qed tgħid lill-Alla awtomatikament I want to know you more. Irrid insir nafek iktar mulej. Xi drabi nġibu ħafna skużi għaliex ejjien, għaliex għadni ġej mix-xogħol, għaliex ma kellix ċans ix-xogħol, għax rid nieħu ħsieb it-tfal, għaliex rid naħsel id-dar, għaliex rid nagħmel hekk, għaliex rid nagħmel hekk. Imma rajta tal-Bibja, ftaħt leb filgħodu u tela dak il-vers u qrajtu. Alla ma jitħaq bi ħadd. U Alla jagħtik skont kemm tagħtih inti. Jekk din millum issib nofsija ħin. M'hemm bżonn nofsija qari, imma aqra u immedita mqara l-nofsija dak li inti qrajt. Nassigurak li l-fidi tiegħek tisplodi. U l-fokus tiegħek ma jkunx iktar fuq iċ-ċirkostanzi preżenti, imma l-fokus tiegħek ikun fuq il-ħwejjeġ tas-sema illi għalissa għadna maħniex qegħdin narawhom u forsi maħniex nifhmu kollox u maħniex immissuhom. Immem għandu jkun il-fokus tiegħek u lill-Alla taraħ u tara l-opri tiegħu meta inti jkollok il-fidi għax dak li titolbu tirċevih. Il-kelma qra u medita. Meditation hija l-iktar ħaġa importanti fil-kelma. Timmedita ġifieri taħseb f'dak li inti qed taqra. Aħseb dak li inti qrajt, immedita fiha. Wow. Glorja lil Ġesu. Dal-waqt nagħlaq. Jekk ma nagħmlux hekk, innewt li ngħidu f'isem Ġesu Kristu, għax ir-riżultat ma narawx. U noqogħdu nittamaw għax mhux il-pjan tiegħu, għaliex hu jaf meta. Xi drabi inti taf meta u jien nafu meta. Meta inti tfittex il-mulej b'qalbek kollha, b'moħħok kollu bil-qawwa tiegħek kollha. U l-fidi tiegħek tikber. U mbagħad jasal il-breakthrough tiegħek. U rridu naqraw il-Bibja biex insiru nafu lill-Alla, mhux biex nissussaw il-muntanji. Għaliex xi drabi iktar nimmeditaw fil-qawwa, għaliex jiena rrid illi ikolli dik il-qawwa li jekk ngħid hekk isir hekk, irrid illi nistudja l-kelma biex ikolli l-word of knowledge, irrid nistudja. Studja l-kelma tajjeb Alla, imma biex issir taf l-Alla personalment. Dawk jiġu waħedhom imbagħad. U jiġu mhux skont kif tridhom inti, imma jiġu skont kif iritu. Alright, għax hu jqassam kollox bl-ordni kif jidillu. U importanti ħafna eżis li meta naqrawha din, taqraħix fil-ħin. Ħanuża l-kelma naqra goffa, imbarazz li baqalek fil-ġurnata. Il-mulej tieħ the best quality. Tieħlaq waħin il-mulej biex taqra din. Mhux jississara waqaft, mela naqra l-kelma. Ġieli għamilta jien ta'.
Għara ma taħsbux li indifferenti. Imma niprovaw. Il-mulej din fl-aqwa ħin tiegħek mur fitxu. U fitxu meta qalbek hija clear. Importanti għaliex jekk qalbek hija mtaqla minx ħadd irċievi. Taqra biss. Jekk inti offendut, mhux taqra l-kelma, mur fittex wiċċ il-mulej. Jekk inti għajjien, mhux taqra l-kelma, mur fittex wiċċ il-mulej. Jekk inti ddiżappuntat, jekk inti rrabjat, please taqrax il-kelma. Qed taħliħinek. Għaliex l-ispirtu jaħdem miegħek meta qalbek hija clear u lesta li tirċievi. Mhux meta inti nervus, mhux meta inti rrabjat, mhux meta inti offendut, mhux wara xi ġurnata xogħol iddoq l-iskotti. Mura qara l-kelma fl-aqwa ħin tiegħek issa. Wow, grazzi mulej. Ħanibda naqra x'qed tgħidli mulej mill-kelma. U hemmhekk joħorġu r-revelazzjonijiet u minn hemmhekk tiġi kreata l-fidi. Li ċċaqlaq il-muntani. Għaliex xi drabi naqraw il-kelma biex ngħid rajta biss. Ħanaqraha qabel norqod ara, ħanaqra vers. Ħanaqra vers ara fil-għodu kif inqum. U daqshekk il-kelma. U jekk insaqsik sija wara tgħidli nsejx iqrajt. Daw kollha mill-esperjenzi da by the way. Ma għalhekk aħna nitalmu l-Ispirtu Santu huwa spirtu ta' dixxiplina biex jiddixxiplinana. Ħalli nimxu l-qudiem. Mhux nibqgħu babies. Meta sib post jiena tlajt year 6 għadni year 1. Xi drabi jekk naġixxu u l-qalb talla titnikket għax li hu jkollok tifel inti miskin. All right. Suppost jgħid year 6 u għat jaġixxi ta' year 1, tħossa tweġġa' qalbek. U Alla min jaf kemm iweġġa' ilu qalbu meta naġixxu b'dan il-mod. Ma nikbru qatt għax il-kelma tiegħu ma fitxu qatt. Ħlif nikbu neqerdu fiċ-ċirkostanzi u s-sitwazzjoni ma nagħmlux. Flok naġixxu leħ bil-fidi. Naf dak mulej f'din iċ-ċirkostanza, naf li qiegħed fil-kontroll. Grazzi mulej, rasi mistrieħa. Hemm jitaxxaq bik il-mulej. U jerfak biex titla l-fuq, kamon ejja ħankabru l-fidi tagħna. Ejja ħanissaħħu, ħalli vera nċaqalquha mill-montanji. Għaliex daw in-nies tad-dinja qed jixxejkjaw id-dinja bil-ħażen tagħhom u aħna għandna bżonn nixxejkjawha bil-qawwa tal-dinja. Fittex li qalbek dejjem tkun fil-paċi. Dejjem fittex li qalbek tkun fil-paċi. Jekk trid tibqa' in line mal-mulej, jekk trid li l-mulej jaħdem hand in hand miegħek fil-paċi, mingħajr mibeda, mingħajr offiżi, mingħajr dwejja, mingħajr tieħ qalb, mingħajr biżgħat. Once li tibża, il-biża hija kontra l-fidi. Issa mhux lill-ġisem, għax il-ġisem jista' jkollu tendenza imma taġġixxix fuq dak li qed iħoss. Ħalli telep il-biża, għax il-ġisem huwa ġisem. Ħanejdu kif inhi. Right? Mela, ħanatikom daw il-ftit tips ħalli niġu biex nagħlqu. Mela, jekk trid il-fidi tiegħek tissaħħaħ millum, jekk għadek ma tagħmilix. Millum stess, 1. Aqra il-Bibbja kuljum u medita. L-ewwel ħaġa jista' jkun filgħodu. Kif tiftaħ għajnej, grazzi Ġesu. Nħobbok Ġesu. Grazzi tal-li qajjimni qawwi sħiħ. Aqra l-kelma, immedita, immemorizza il-kelma f'moħħok, f'qalbek, is-siġilla. 1. Itlob kuljum tu. Sib ħin għall-mulej kuljum, tkellem miegħu kuljum. Iftaħ qalbek miegħu kuljum, tgħidx illum tgħidx kemm kellix nagħmel, tgħidx li llum it-tfal qajmuni bil-banda, tgħidx li kellek bombardament għax ċebru lek tax-xogħol. Le, kuljum itlob. Il-bot mit-talb, il-bot minn Alla. 100%. U xi drabi dak li nagħmlu, ma nitolbux u laqqas inkunu nafu kif qed nersqu lem mill-mulej. Once li tersaq lem il-mulej tersaq ribsatana biex jagħtik bombardament ieħor.
3. Irrifletti fuq il-wedit ta' Alla. Dak li Alla wedek, irrifletti fuqu. Kull ma wiegħed Alla huwa dak kollu li ngħaddu minnu aħna huwa wedna illi issa permezz tal-weda tiegħu aħna ħanirċievu u ħaninħelsu. Ħanfiqu. Ħanirċievu dak il-breakthrough, ħanikbru spiritwalment. ħajużana Alla iktar. Il-wedit tiegħu iffoka fuqhom. Once li tiffoka fuq il-weda tal-mulej, wow, mela fuq ix tiffoka. Fuq ix tiffoka. Fuq xi konta dawl. Jew xettejt id-dinja fuq il-Facebook, fuq it-TikTok. It-TikTok, tafu x'inhija TikTok? Tafu għax jissemmuh TikTok? Tik, tik, tik il-ħin, waste of time. Qed taħli ħinek. TikTok, TikTok. Fuq dak tiffoka? Biex qed ngħidlek taraħx. Ma tiffokax fuq. Foka fuq di. L-ewwel qabel kollox qabel kulħadd. 4. Itlob il-Ġesu biex tikber fil-fidi. Aħna f'kollox għandna bżonnu l-Ġesu. Jiena ma nistax nasal x'imkien jekk qabel ma jgħinix Ġesu biex nasal għaliha. U xi drabi aħna rridu li naslu x'imkien, well meaning, rridu li naslu x'imkien imma ninsew ngħidlu mulej, tini l-għajnuna li nasal għaliha di għax inti dak li ġrejt qudiemi, inti dan diġà għaddejtu kollu. Tini l-għajnuna ħanasal għaliha mulej. Tini l-għajnuna ħanissaħħaħ fil-fidi tiegħi mulej. Ejni għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. 5. Isimgħuha. D'importanti. Indirizza bis-serjetà, l-areas dajfa fejn għandek noqqas ta' fidi. Dawk l-areas dajfa li inti għandek, kulħadd għandu. Weaknesses. Weaknesses li jillidjawk għadnub. Djufija li lilek twaslek biex inti tidneb. Indirizzhom bis-serjetà jekk trid tikber fil-fidi. Indirizzhom bis-serjetà jekk għandek il-sinek twil, irrealizza li huwa twil u li bieħed weġġa' n-nies. Jekk inti bniedem li tgerger kontinwament, irrealizza itlob l-għajnuna tal-mulej jorik li inti bniedem gergiriru. Ħalli toħroġ minna, indirizzhom jien waħda mit-talbit tiegħi dawk. Inkisser kull djufija li għandi fija f'isem Ġesu Kristu tkun imkissra. Forsi hawn min taqbiżlu malajr. Dik hija weakness. Tħallix taqbiżlek għax dik il-qabża taf xi tfisser teħel jew xi ħabs, jew taqla xi daqqa tajba. U wara tħossok ħażin ħaġa għax ksirta mal-mulej. Weakness, pray against it in Jesus' name. To be broken. Kollha għandna weaknesses minn ħaġa u minn foħra. Kollha kemm aħna. Araf inti li mi l-weakness tiegħek, itlob l-Ispiritu Santu jorik. Afda falla fil-mument diffiċli tiegħek li inti tinsab fih. Afda ftakar li huwa qiegħed fil-kontroll kif qedtilkom qabel. Kun xut tal-fedeltà tiegħu. His faithfulness. Kun xut tiegħu kif għadna kemm smajna lil Xeverell jgħid illi morru kunu xhieda. Mur jċamel miegħek il-mulej. Mur. Iktar ma tirrepetija, iktar inti stess qed issaħħaħ lilek fil-fidi. Rrepeti t-testimonjanza tiegħek. Ejda ma kulħadd għax dik hija tiegħek u ħadd ma jista' jisraqilek. Daw ma kollha affarijiet li jgħinuk tikber fil-fidi. Jassar il-ħsibijiet li jqumu kontra l-fidi. Once li qed jiġik dubju, inti tlab xi ħaġa u qed jiġik dubju, mur għamel xi ħaġa oħra. Qed tagħmel xi ħaġa, daħallek dubju, ieqaf immedjatament, għaljena rasek b'xi ħaġa oħra, iffoka fuq il-wedit tal-Alla, foka fuq il-kelma tal-Alla, foka x'qal Alla. Għaliex aħna ma nimxux bil-viżjoni, aħna nimxu bil-fidi. Mela aħna rridu niffukaw fuq dak li qal Alla, njassru kull ħsieb
illi jipprova jkisser il-fidi tagħna li inti m'intix set fiq ta'. Daqs kemm mitu qablek bl-istess marda. Le dak xtejt id-dinja ma xjej Ġesu Kristu le. Ġesu jgħid li tolbu kull ma tridu jingħatalkom. Jekk tikmanda dik il-muntanja tinqala minn hemm u tixteħed il-baħarija tisma' minnkom. Dak li intom tgħidu, intom dak li titolbu tirċivuh! Tirċivuh! Fuq hemm irridu niffukaw, fuq hemm irridu niffukaw, inkella ma nkunux qed inkunu Kristjani kif suppost, jekk niffukaw fuq iċ-ċirkostanzi fuq dak li qal Alla. Qegħdin nifhmu? Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Halleluja. 10. Neħħi l-ostakli minn ma saqajk li jisirqulek il-fidi. Xi drabi, with all the respect, inkunu aħna stess li nagħmlu għal xulxin. Jekk bniedem taf li da m'għandux il-fidi l-għandek int. Tmux tpoġġilu qoddiemu l-problema li inti għaddej minna. Ejja minn hemm. Marelli, għandek raġun. Le. Nies bħal dawk, ħobbhom, imma f'daw l-affarijiet titkellimx magħhom. Għaliex ħajkunu taħsar għalik u flok ħajnuk timbena ħajkisruk iżjed. Anke jekk mhix l-intenzjoni tagħhom. Jekk huma nies tal-familja mhumiex iwilda mill-ġdid. Tipprovax titkellem magħhom fuq il-fidi u mhux ħajifmuk. U tub dak li ħajajdulek, ġa qalbek taf x'tista' tgħid. Forsi ma tgħidix verbalment, ma tibda tgħid għandhom raġun. Għax dali qed nitlob huwa kbir wisq. Għax tgħidx kemm għaddew minnu qabli u ma nnexxilhomx joħorġu minnu. Titkellimx ma' nies li m'għandhomx il-Kristu fuq il-problemi li inti tgħaddi minnhom. Kemm ma nistax għalija din li bniedem Kristjan jiftaħ qalbu ma' bniedem tad-dinja minn xi x'nu għaddej. Kif jista' jgħinek tikber u tiskapula dak l-ostaklu? Ma jistax. Tkellem ma' xi ħadd li għandu fidi iktar minnek. Fittex dawk in-nies, fittex il-poplu Alla illi mimli bil-fidi. Mhux min jaqtalek qalbek. Huwa għaliex dak id-dejn kif ħanħallsu jiena. Tmur tgħid il xi ħadd tħall tal dik il-biċċa xogħol jien kollha dejn. Jaqbeż il ħadd issa ra kif ħadħallsu ta'. Proset, kissirt lil fidi kollha. Jew qed tipprova lanqas. Issa mhix qed ngħidlek oqgħod issaġera u mur fl-estrem biex imbagħad isek qed tiġġarrab l-Alla ta'. Ma kif nista' jiena mmur ngħid xi ħadd il-laħwa x'tilja dejn għandi. U l-oħra jgħidlek ma naf kif se tagħmel għax irid ikun xara f'ġismek. Nies bħal dawk bir-rispett kollu, anke jekk ikunu Kristjani li għadhom mhumiex maturi, evitawhom. Evitawhom. Mhux qed ngħidlek tibqax tħobbhom jew iġġieled magħhom jew hu offens, le. Anzi jekk xi ħadd qallek hekk, ejt għadu ma wasalx. Ħa nitlob għalih ħalli jasal. Hekk irridu naġixxu. Neħħi l-ostakli. U evita min joqgħod jgħid ħafna. Għax il-paroli fil-vojt ħafna kliem wassal biex ngħidu ħafna żbali, nagħmlu ħafna żbali. Evitawhom daw in-nies. Kellha ma nikbrux fil-fidi. 11. Evita li tkun jew titkellem għadni kemm qedtilkom. 12 naħseb il-ġoħed jagħmel tiegħu. 12. Żomm komunikazzjoni importantissima mal-Ispirtu Santu. Ħafna drabi niffokaw fuq il-ġisem ta' Ġesu u ninsaw l-Ispirtu Santu. Meta Ġesu bil-ġisem jgħid fis-sema u l-Ispirtu Santu jgħid fik. U xi drabi forsi ma nagħtuhx daqshekk importanza. Di qed ta' fi prit koħra u ħanerġa' ngħidha. Il-biċċa l-kbira, għax jista' jkun li ġieli jkun hemm mument fejn nitlob talb ieħor. Il-biċċa l-kbira kif inqum fil-għodu. Spiritu Santu, waqt li nirringrazzja l-Missier, il-Ġesu u l-Ispiritu Santu, grazzi ta' dak il-jum meta inti konvinċejtni lili biex nimxi wara Ġesu. Grazzi. Grazzi tal-qawwa li krejajt fija. Grazzi tad-dilka li inti poġġejt fuqi. Grazzi li inti ġejt fija. Tkellem miegħu, iftaħ qalbek miegħu l-Ispiritu Santu jimxi hand in hand miegħek. Iktar mid-del tiegħek huwa viċina xi jeġġa' fik. Qiegħed f'qalbek. L-Ispiritu Santu huwa l-ikbar ħabib li aħna jista' jkollna eżiż. U li għandna jekk aħna nagħtuh importanza.
nagħtuh importanza. Ġesu Kristu għal-kemm jgħid fis-sema bil-ġisem poġġa fina l-Ispirtu tiegħu. Biex fejn immorru aħna jiġi hu. U fejn joħodna hu mmorru aħna. Ibni komunikazzjoni miegħu, itolbu kuljum, idħol għalija, itlob għalija x'hekk tgħid il-kelma li huwa jinterċedi għalina, jidħol għalina b'talb li jirried. Ejdlu grazzi kuljum ta' kemm tlabt għalija llum. Grazzi ta' kemm interċedejt għalija. Għax huwa jaf mhix ixħat għaddi inti, mint ma tafx għadek. Jista' jkun issed innitqu. Joħroġ xi ħadd hemm barra jqabbiżielek u jitelleflek il-paċi kollha. L-Ispirtu Santu jekk tagħtih il-wisa jidħol għalik, jitlob għalik biex jippreparak ħalli inti ma tiġix ħażin kif toħroġ hemm barra. Komunikazzjoni ma l-Ispirtu Santu, halleluja. Halleluja. Lest illum li nagħmlu pass il-qoddim fil-fidi tagħna. Lest li millum il-qoddim nipprovaw insibu nofsija kuljum biex nimmeditaw u naqraw il-kelma tal-mulej. Nofsija minn 24. Ma nsibuwiex ma nagħtuhx laqwa ħin. Wara kollox għal-ġid tagħna. Umu bil-wifqa, kjoġobkom. Lesti li nagħmlu dan illum, please, nixtieq nismakom. Lesti li nimxu l-qoddim. Jiena l-ewwel wieħed lesti urrit li nimxi l-qoddim. Minix niskwalifika lili għax jiena inkluż magħkom għaliex aħna kollha xi drabi nkunu dgħajfin. U kollha xi drabi ma jkollniex l-istess revelazzjonijiet. Jekk intom lesti, mhux ħanoqgħod nieħu ħafna ħin, uħorġu għaw barra, kemm poġġi idejja fuq kull wieħed minnkom, nirringrazzjaw il-mulej u mmorru d-dar bil-kwiet. Eżis, uħorġu ħalli nirċievu dak li l-mulej għandu għalina x'jagħtina illum li għatina dik l-impartazzjoni illi permezz tagħha nixxenqu għal-kelma talla, nixxenqu biex nikbru fil-fidi tagħna. Halleluja. Halleluja. Grazzi u glorja lilek, mulej. Eja inċedu kollox quddiemu l-mulej. U ngħidulu mulej, nagħmlu ġest tandima, tolbu talba tandima u nitolbu l-mulej jaħfrinna ta' kemm drabi poġġejna affarijiet oħra qablu. Ta' kemm drabi ma tajniex l-ewwel post, ma tajniex l-ewwel post il-kelma tiegħu. Ġesu huwa il-kelma. Ma nistgħux ngħidu nħobbu l-Ġesu jekk il-kelma nabbandunawha. Ma nistax ngħid jien Kristjan jekk il-kelma talla ma niftaħix u naqraħħa u nimmedita fiha kuljum. Ma nistax. Ejdlu ma nistax, mulej. Għalhekk missier qaddis. Ejdu miegħi u għallu leħinkom. Nitolbok illum fissem Ġesu Kristu biex taħfilli d-nobieti kollha, in-nuqqasijiet tiegħi kollha. Ta' kemm il-darba ħadtek for granted u ma poġġejtekx l-ewwel post. Nitolbok maħfra, nitolbok ikollok ħniena minni. Għatini l-għajnuna tiegħek Ġesu biex verament nindem kompletament u għattu għattiżjed ma nieħdok for granted iżjed. Millum il-qoddim nitolbok mulej biex titfa' qawwa fija li permezz ta' din il-qawwa jiena nixxennaq għalik għal-kelma tiegħek u blajnuna tiegħek stess nibda ngħixha. Millum il-qoddim għattu għattiżjed ma ħankun l-istess iżjed. Glorja lilek mulej ta' dawn il-messaġġi kollha illi inti bnejtna bihom mulej. Grazzi mulej li inti dejjem magħna, inti tmexxina, inti tigwidana biex dejjem nimxu l-qoddim u nitilgħu minn glorja għal glorja li nsiru nixbħu dejjem lilek aktar.
عليك نطلبك جسو هو اكتر مني اللوم وتيني اكتر منك تيني اكتر منك زيلو على الله تيني اكتر منك محبة على الله تيني اكتر منك اوبيدينسا على الله لين الله تيني اكتر منك جسو حنينة تيني اكتر منك محبة تيني الكاراترو تياك جسو خوتياي وتيني تياك جسو الكاراترو تياي ما ردوش تيني الكاراترو تياك جسو عشان ريت نكون بحالك ريت نتكلم بحالك ريت نطلب بحالك ريت لي كل الفيدي بحالك ريت لي نكون في كلش بحالك جسو هاليلويا وراكاتا ساندالا ماندريا باراكاتا شكورا مسايا باراكوتو روبو ساندالا برايا شكيا باباكيا كورا ساندالا ماندريا باباكوتو ريكودو شيكاتا لا مسايا كانديا ريددددي كورو دو سوبوكوتو محانا كويا ريكاتارا بابا سوتو روبو كاتا ماندريا Reke de shetere de sendele de de. Rokoto robo sandala mahana kuya. Rokoto setere mekene kuna lama sobra baba shika la barakea. Rekutara mahana soya. Sheketere kedele de de. Rakada bakata sata. Rekutara baba kea kurra baba. افتحوا حالكم وفحروا للملاي باللينجوي هاليلويا روكوتو روبو ساندالا بري روكوتو روبو ساندالا براكانا نطالبوك مولاي نطالبوك مولاي الفريش انويتنج اتينا دلكة جديدة مولاي ايا وملينا بالقوة والبرزنسة تياك اتينا الدون تياك هاليلويا هل يمكن نبنوا الكنيسة تياك هيكون امبيرك اسمك يكون امبيرك لسم glorious ادستياك مولاي ريكويا راما ساندالا كيرا بو شاندالا برايا ريكورو دو ساندالا محانا كويا ريتتتتي ريكورا محانا كورا باشاندالا براكوتو روبو ساندالا براكاتا. In the mighty name of Jesus we pray. Fisem Jesu Christo we speak in tongues. In the name of Jesus we speak in tongues. Thank you, Holy Spirit, for the gift of tongues. Urakata أو شهادة دو ما يتكلمش بلسنا. ونحس السبيرتو ديال المولاي ريت يعطيك الدون تاع لسنا. أو شهادة ليادو ما يتكلمش بلسنا. أو شهادة ليادو ما يتكلمش بلسنا. كل حد يتكلم بلسنا أو. دكا دوا دي. ريكو روبو ساندالا براكاتا. يكاو شهادة ليادو مش يتكلم بلسنا. المولاي ريت يعطيك الدون تاع لسنا. هاليلويا افتح فمك وفحر المولاي بالدون تاع لسنا. كورابو سامباراكاتا راباكاتا ريكورابا بابا شيكاتا لابراكاتايا. In the mighty name of Jesus. ريكورانا ساكاتا رابا وراكاتيا كورابا ساندالاكيا ريشي كوروبو ساكاتا ريكوثارا بابا سوتوروبو شاندالا براكيا سوكورا بابا شتيرتي سندل كويا رابا روكوتو ساندالا براكاتا. ارس اولورا اللي بوجيت ديا فوقكم. ريكايا بابا سيكوتورو ريكوتو. More power in the name of Jesus. ريكودوبو شاتارا بابا. The name of Jesus. كورادادا شاتارادادا. Be healed in Jesus' name. ريكورama ساندالاكيا. Every spirit of infirmity, I rebuke you in the name of Jesus. Leave him in Jesus' name. يطلبوا عليه please. كورادادا شاتارادادا. Sekurababasiya. Be healed in the name of Jesus. Rekurababa sandalakeo. Grazie Gesù. الوادي تياك هادو مفتوحين مولاي. ونديكيراو الفيقان. وكل مونتانيا من الحياة دان الراجل. We command you to be removed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shikatarababa soto. Rekaya baba. Shekurababasiya. Rekotorobo sanda. Grazie Gesù dal an. Rokotobo sakata. Rekaya baba sondo. Rekatara baba sekatara baba shetere de. In Jesus' mighty name. Riara baba sondo. Reya baba kea borokoto sanda la braya. In the name of Jesus.
The name of Jesus. Kurada. Shababababa. Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Shira baba sandalabrai. The name of Jesus. Receive, receive, receive. Receive more, more, more. In Jesus' name. More. In Jesus' name. Reshikorodo satara. The name of Jesus. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you for what you are doing, Lord, right now in Jesus' name. Nidikjara madwarek protezzjoni tal-Alla. Nidikjara madwarek il-protezzjoni tal-mulej. Fisem Ġesu Kristu. Kull pjan tal-għadu jiġi mkisser u inti tkompli tifjorixxi minn glorja l-glorja. Hallelujah. More in Jesus' name. More. Jesus is alive. Ġesu huwa ħaj. Amen. Hallelujah. Shira babassoto. Rekurra massanda la braja. Rakatata. Rakatata. Shanda la brakia zonda la mandria. Sheti rakata sobokoto. Reshikora babassoto. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Shakatarama. Rekotororo. Dosotorododo. Shetere karababasotorobobo shanda. Rekatarababasoto. Fire in Jesus' name. More, Lord, of you in his life. More of you, Lord Jesus. More of you, Lord Jesus. Urakata. The name of Jesus. More, more. In the mighty name of Jesus Christ. Rekurabasandala brakea. More in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Be a witness. Be a witness. Be a witness. In Jesus' name. Be a witness. Kunshida. Hallelujah. In the name of Jesus. Fire in Jesus' name. Rekorobosandala brakea. Jesus loves you so much. Jurit jan ek miaw il-mulej. Nħos fl-Spiritu tiegħi il-mulet jan ek miaw. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. More of you, Lord. More of you in her life. Taħsibx fuq il-passat tiegħek. Don't think about your past. But keep focus on Jesus Christ only. In Jesus' mighty name. Shikataramasandala brakea. The name of Jesus Christ. Shetere kurabasanda. Shandar il Vangelo. Shandar il Vangelo. Fisem Ġesu Kristu. Oħroġ xandar il Vangelo. In the name of Jesus. Shandar xamel miegħek il-mulej. Shandar xamel miegħek il-mulej. Shambara kotorobossanda la braya. Be a witness for the Lord. In Jesus' mighty name. Rekodobo katara masaya shika. Rekotorobo sambara keka kakala masanda. Rekorabababashi. Shandar xamel miegħek il-mulej u kun xut mal-familja tiegħek għal-mulej. Hallelujah. In the name of Jesus. Kurada shatara baba sondolo brokoto. Rekatara masaya baraketo. Zedere de shedere de. Rekobokoto sambalakia mandea. The mighty name of Jesus. Be blessed, my brother, in Jesus' mighty name. In Jesus Christ and mighty name. In the name of Jesus. Kurada shatala masanda la mandea. Urakatata soto. Peace, Lord. Peace, more peace. Faraj. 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 In the name of Jesus. Peace and joy. Faraj. Shino faraj bl-Ingliż. Comfort in the name of Jesus Christ. I decree and declare comfort, peace, joy in the mighty name of Jesus Christ. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tu ċabċipa kbira lil-mulej.
Alleluja, grazzi mulej. Gloria lilek Ġesu. Nirringrazzjak mulej ta' dan il-messaġġ mulej. Nirringrazzjak mulej ta' daw l-aħwa li ħarġu. Nirringrazzjak minn qalbi mulej ta' dak li inti għamilt magħna illum. Grazzi ta' din l-opportunità tal-aħwa li inti tajtna biex inxandru il-Vangelu. Urra kata ta' taftelana għal-mużika, please. Reko torobo sanda, grazzi Ġesu, inċedu kollox lejk mulej, kollox fidejk mulej. Halleluja. Glorify. Ejja, kantawlu flimkien l-aħwa qabel ma mmorru. Kantawlu waħda għal-mulej. Ejja, flimkien, ollu leħinkom. Ejja, jimma taċna fin kanta. Sibta ma tizom bżax. Ejja, brother. Kurra baxxat. Ejja la. The name of Jesus. Jesus, mighty name. The name of Jesus. More of you, Lord, in his life. Continue to use him for your glory, Lord, as you are doing. In the mighty name of Jesus. More of you, Lord Jesus Christ. More of you in the name of Jesus. Lord, give him an impartation. In the mighty name of Jesus, to continue to preach the gospel wherever he go. No weapon formed against you shall prosper in Jesus' name. No weapon formed against you shall prosper in Jesus' name. Rakata, rekata, rakata, raka, rababa shata, rababa shata. The name of Jesus Christ. More of you, Lord, in her life. Give her more, Lord, more peace, joy. In Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Grazie mulej, halleluja, grazie li kontu maħna. Nerġaw nintaqaw fil-5 għal-priedka oħra, grazzi mulej, ħankomplu nimbnow fil-fidi, un-bati konna l-aħħar wahda fil-7 tal-lejla. Titilfu ix laħwa, il-paċi ma'kom narawkom.